għawl Malti. U dak li missirijietna kienu jgħidu permezz tal-qwiel, illum nistgħu nikkonfermawh permezz tat-teknoloġija. ċifri tal-Uffiċċju Meteoroloġiku jikkonfermaw li Ġunju kien l-iktar wieħed xemxi sa mill-1938, 74 sena ilu. F'Ġunju kellna medja ta' 12 siegħa u 36 minuta ta' xemx kuljum, aktar minn siegħa u 42 minuta ta' xemx mill-medja ta' dan ix-xahar. F'Ġunju li għadda kellna wkoll heatwave bejn 18 u 23 ta' Ġunju, bl-ogħla temperatura laħqet is-36 grad Celsius. L-espert meteoroloġiku Kenneth Chase jispjega għal f'dan iż-żmien tas-sena ikollna temperaturi daqshekk sħan. Dawn it-temperaturi għolin f'dan iż-żmien tas-sena jintlaħqu ġeneralment minħabba arja sħuna li tkun ġejja minn fuq id-deżert, bi pressjoni għolja fuq l-inħawi tal-Gżejjer Maltin u bi ġranet sbieħ. Ma jkunx hemm ħafna sħab li jtellef mill-raġġi tax-xemx jilħu u jisaħħnu l-art tal-sigħat twal mal-ġurnata. U f'Lulju, din is-sħana ser tkompli? Fil-jiem li ġejjin qed nistennew temp sabiħ l-istess riħ ġeneralment ħafif u temperaturi li jilħu madwar il-35 grad Celsius li l-istess huma ogħla minn normal għall-ewwel 10 tim ta' Lulju li ġeneralment normali hija 31.3 gradi Celsius.